Nistaqsikom 3 mistoqsijiet, imma nagħtikom it-tweġibiet għal 2 minnhom biss. L-ewwel mistoqsija. Xi spikka l-aktar? Fl-għanja u fit-talba ta' Anna, li smajna fl-ewwel qari, u anke ta' Marija. U nistgħu nżidu wkoll xi spikka l-aktar fit-testimonjanza ta' Amy. X'kienet l-iktar ħaġa li tispikka? Spikka Alla. Spikka Alla. Il-ħila tiegħu, il-qawwa tiegħu, il-ħniena tiegħu, il-grazzja tiegħu. U murijin dawn f'dak li jagħmel. Fl-emil straordinarju tiegħu. Fil-ħwejjeġ kbar u tal-għaġeb u straordinarji. It-tieni mistoqsija. Xi spikka fl-ikla tal-mulej? Xi spikka l-iktar fl-ikla tal-mulej? L-istess ħaġa. Jispikka Alla. Il-qawwa tiegħu, il-ħniena tiegħu, il-grazzja tiegħu, murija f'dak li għamel Sidna Ġesu Kristu fil-mewt tiegħu fuq is-salib. Kif kiseb il-maħfra, ir-rikonċiljazzjoni għal daw kollha li b'umiltà iduru lejn Alla, jindmu u jemnu f'ibnu. It-tielet mistoqsija, u li ma jistax iweġibha jien imma tridu twieġbuha intom. Għalikom infuskom. Kull wieħed u waħda minnkom illum. Xi spikka f'ħajtek. Speċjalment fejn għandha x'taqsam is-salvazzjoni ta' ruħek. Jew aħjar min jispikka l-aktar f'ħajtek. Min jispikka l-aktar f'ħajtek. Int, il-ħila tiegħek, l-isforzi tiegħek, l-emil tajjeb tiegħek, int tispikka jew inkella jispikka Alla u l-qawwa tiegħu, u x-xogħol tiegħu, u l-ħniena tiegħu li juri lil dawk kollha li jduru lejh. L-aħwa ħalli jekk ħanfaħru jekk ħanollu nollu lil Alla u mhux lil nfusna. Jekk ħanatu glorja, il-glorja tingħata lilu u lilu biss u l-ħadd aktar. Ħalli jekk niftaħru bis-salib ta' Kristu u bl-ebda mod b'dak li aħna kapaċi jew minn għalin qed nagħmlu. U ħalli jekk nifirħu u jalla nifirħu u nkomplu nifirħu falla is-Salvatur tagħna. Falla s-Salvatur tiegħi personali.